Se naqra minn Mattew 18, vers 21 u 22, għal min qiegħed jitraduċi. Mattew 18, 21 u 22. Li preparaw ruħna l-ikla tal-mulej, naqra mill-iskrittura, Pietru resaq lejn Ġesu u qal, mulej, għalfekemm il-darba hija jidneb kontra tiegħi u naħfillu sa 7 darbiet. Ġesu qallu, ma ngħidlekx sa 7 darbiet iżda għal 7 darbiet. Xi ħadd jagħmellek xi ħaġa ħażina jweġġak, jiġi u jiskuża ruħu u taħfirlu. Ftit wara jirrepeti l-istess żball u jerġa' jiskuża ruħu u terġa' taħfirlu. Ma terġax u jerġa' jiġi naħfillek imissa tqażiżix. Tasal f'punt meta jkollok ħadd tajtlu, issa daqshekk, issa tielet darba, raba darba, ma nisbqgħu sejrin biha. Nimmaġina li Pietru ħasruħu ġeneruż meta ssuġġerixxa lil Ġesu li ħaħfillu għal 7 darbiet. Li kieku mhux 2 jew 3 ma sa 7 darbiet jilles li naħfer mulej. Ġesu ma kienx impressjonat xejn, għallu mhux għal 7 darbiet imma għal 70 darba. Tgħidli ibsa din. Kif noqgħod inżomm 70 darba, ma nafx kif intom fil-matematika imma biex iżomm kont ta' 70 għal 7 darbiet, tkun Ġesu mhux qed jgħidilna biex inżommu l-kontijiet, infatti qed jgħidilna aqta' tibqax iżomm kontijiet, aħfillu ta' veru, insa, tibqax iżommlu ħtijietu kontra tiegħu. Kull meta jitolbok maħfra, aħfillu mill-qalb. Ibsa waqt li qegħdin madwar il-mejda tal-Ewkaristija. Il-pis tat-toqol tal-kmand ta' Kristu jeħfif. Ġimgħa wara ġimgħa niġu hawnhekk biex nisimgħu il-kelma u biex niftakru x'għamel Kristu għalina u li d-demm ta' Kristu ikompli inaddafna minn kull dnub. Iva, qegħdin nammettu meta niġu għall-ikla tal-mulej li jerġajna dnibna. U qegħdin nammettu Alla jekk ma tkunx il-ħniena tiegħek, aħna mitlufin. Aħna għandna bżonn il-ħniena kontinwa tiegħek ġimgħa wara ġimgħa, ġurnata wara ġurnata. Tixtieq għajdli inti li Alla jaħfillek għal 7 darbiet. Ma tħoss qalbek mimlija bi gratitudni għal ġenerożità ta' Alla li ħafillek għal 70 għal 7 darbiet u ħafna iktar. Anke jekk tlabtu skuża darba kuljum, f'sena jkun ħafillek iktar minn 300 darba. Intix tħossok grat li Alla ma jżommx kontijiet kontra tiegħek li fid-dnubietek u f'ħtijietek ma jiftakarx aktar. Se tagħmel mela int meta ħuk jidneb kontra tiegħek. Int li titlob lil Alla ta' kuljum biex jaħfillek m'intix lest li taħfer lil ħuk inti wkoll. Int li tirċievi maħfra u ħniena mingħand Alla ta' kuljum m'intix lest ukoll li tħenn għal ħuk meta jiżbalja. Int li qiegħed hawn biex tiftakar fid-tbatija fil-passjoni li għadda minna Kristu biex jiksiblek il-maħfra ta' dnubiet, m'intix lest li inti tbati ftit ukoll meta taħfer biex iżomm mislim fid-dar, fil-knisja u kull fejn tkun. Mhux ta' bxejn l-Iskrittura tħeġġiġna kunu qalbkom tajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin u aħfru lil xulxin kif? Bħalma ħafrilkom Alla għal Kristu, mhux għal 7 darbiet.
imma l-7 darba.